U evidenti l-inkwieta l-Roberta Bela, l-grupp parlamentari jinsab maqsum bil-kbir fuq il-kwistjoni tal-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri u l-impjek tal-issammara ta' Bartolo Amanda Muscat. Dan kif l-4 wara nofsinhar Abela laqqa b'urġenza l-grupp parlamentari fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista bis-sorsi ta' Net News jisħqu illi matul il-laqgħa l-mexxej tal-Labor wettaq pressjoni fuq id-deputati biex ifarfar id-deċiżjoni fuq id-deputati biex iżomm miegħu l-żewġ ministri. Evidenti l-fatt illi kien hemm diversi deputati u ministri li ma tfaċċawx għal din il-laqgħa fosthom id-deputati mexxejja tal-Labor u numru ta' ministri oħrajn. Is-sentiment tad-deputati kien ċar illi la darba joħorġu wonqhom għal Clayton Bartolo u Clint Camilleri se jkunu qed jidhru koroħ għaliex effettivament il-Kummissarju tal-Standards sabhom ħatja. Dan fil-waqt li fakru lill-Prim Ministru fil-mod kif mexa fil-każ ta' Rozjan Kutajjar. Oħrajn matul il-laqgħa semmew kif fawdex il-Labor se jkollu nkwiet kbir la darba jżomm lil Camilleri u Bartolo miegħu e kif se jintilfu darba l-dejjem il-voti tal-eks Ministru Justin Caruana li wkoll kienet ingħatat il-ġemp mill-Prim Ministru. Net News kien preżenti quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali tal-Labor fejn staqsejna lil uħud mid-deputati li tfaċċaw għall-laqgħa min skomdu jwieġeb, min ifarfar fuq Abela u min daqs li kieku mu qed jiġri xejn. Il-poplu qed jappellalkom l-imsebba soċjali wkoll. Il-ħaddiema jinsabu mweġġajn daw kulħadd żbaljat. Il-poplu mhux id-demokrazija, il-poplu jgħid li għandu jgħid. U d-demokrazija hija mhux ħadd kwistjonijiet żgur mhux se nkun jien li b'xi mod jew ieħor niġġudika x'inhu jgħid ħadd ieħor. Inti komdu illi Clayton Bartolo u Clint Camilleri qegħdin fil-kabinet wara dak kollu li ħareġ. Komdu il-poplu rrabjat u l-imsebba soċjali qed jappellawlkom għall-bidla. Komdu inti bi Clayton Bartolo u Clint Camilleri fil-kabinet. Diġà tkellem il-Prim Ministru Francesco. Ma jien lilek lilek. Jien rispondejtek. Ġifieri inti komdu illi Clayton Bartolo għadu jifforma parti mill-kabinet. Kien hemm diversi episodji, diversi issa. M'għandix kummenti xi ngħaddi. Grazzi. Naħseb li dik hija deċiżjoni li nħalluha f'idejn il-Prim Ministru. Il-Prim Ministru għandu l-prerogattiva li jiddeċidi min ikun u min ma jkunx fil-kabinet. M'għandekx opinjoni ġifieri. Ifhimni jista' jkollu ma jkollix opinjoni hija prerogattiva tal-Prim Ministru. Grazzi. Komdu bil-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri fil-kabinet. Għaliex le? Għaliex li ma segwix aħbarijiet? Ejja, nsegwi l-aħbarijiet. Frikom. Xiex le? Din hija kwistjoni li tiġi riżolta. Tiġi riżolta kif se tiġi riżolta? Ma silenzju risposta ġifieri. Grazzi, ma tkellimx fuq xi ħaġa. Fl-aħħar jiem l-eks Ministru Evarist Bartolo appella għas-serjetà min-naħa tal-Kabinett ta' Abela, fejn sansitra qablu ma' ċirku tal-buffi bid-deputati xejn ma niżel tajjeb magħhom dan il-kumment. Onorevoli l-eks Ministru Evarist Bartolo għalilkom li ġibtu l-Kabinett Serkis, inti taqbel? U jgħid ħafna affarijiet l-eks Ministru Evarist Bartolo. Jiena naħseb li kulħadd għandu dritt tal-opinjoni tiegħu, mhux ħan ikkundanna b'daħat li jesprimi l-opinjoni tiegħu b'ċertu mod, però kategorikament ma naqbilx miegħu. Evarist Bartolo tgħidilkom li qed tagħmlu Kabinett Serkis. Intant, l-istess sorsi li tkellmu magħna saħqu li sissa Roberta Bela minkejja li saret din il-laqa mhux qed isib appoġġ unanimu biex il-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri jibqgħu jiffurmaw parti mill-Kabinett.